Il-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja talbet għal aktar investigazzjoni dwar flejjes li għaddew lejn il-kumpanija 17 Black li sit tagħha Jorgen Fenek. B'rapporti indikaw li 17 Black kienet qed isservi bħala l-pont jew il-kumpanija intermedjarja ma' netwerk ta' kumpaniji mill-Azerbaijan li l-funzjoni tagħhom hija li jxaħmu l-individwi u kumpaniji minn madwar id-dinja, inkluż uffiċjali għolja f'Malta. Din id-talba l-investigazzjoni saret wara l-National Crime Agency l-NCA tar-Renju Unit fetħet proċeduri kontra Izat Javadova, il-kuġina tal-mexxej tal-Azerbaijan Ilham Aliyev. Minn dak li ħareġ sa issa spikka l-isem tal-kumpanija Ago minn Hong Kong li mill-2015 il-qudiem kienet proprjetà ta' Azeri Rufat Barazzada, persuna involuta fis-settur tal-kostruzzjoni f'Baku. Id-dettalji ta' Barazzada u l-kumpanija Ago kienu identiċi għal kumpanija tal-Mayor Trans Limited Shell Company fis-Seychelles li batet 1.4 miljun euro lill-bank ABLV fil-Latvja li mbagħad marru fil-kont ta' 17 Black fin-Nur Bank ta' Dubai, kont li kien ta' Jorgen Fenek. Fi kliem sempliċi kważi €1 miljun u nofs legatament għaddew minn diversi kumpaniji u kontijiet sakemm waslu għand Jorgen Fenek. Fil-fatt il-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja insistiet li l-ħlasijiet ta' 1.4 miljun euro lil 17 Black oriġinaw l-Azerbaijan. Skont il-Panama Papers, 17 Black kellha tkun wieħed miż-żewġ sorsi ta' dħul ta' flus għal kumpaniji Hernville u Tilgate li ġew stabiliti minn ex Jabiti għall-ex Ministru tal-Enerġija u deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi u għall-ex Chief of Staff f'Kastilja Kiċ Kambri.